Mill-erba l-impjegati tad-Direttorat dwar ir-regolamentazzjoni veterinarja fih dan il-Ministeru għall-Ambjent, Żvilupp Sostenibbli u Tibdil fil-Klima u li huma membri tal-General Workers Union bdew isegwu sensiela ta' azzjonijiet industrijali. Dan minħabba li ma kienx hemm żviluppi fuq it-tilwima industrijali li kienet issejħet fl-aħħar ġimgħat mill-General Workers Union stess dwar il-kundizzjonijiet tal-veterinarji. L-azzjonijiet industrijali permezz ta' taqsima professjonisti, finanzi u servizzi issejħu hekk kif il-General Workers Union iddikjarat li ma kellix triq oħra wara li t-talbiet tagħha ma kinux ikkunsidrati. Minn barra li l-veterinarji ċertifikaw li l-annimali li jiddaħħlu l-biċċerija ikunu ħielsa mill-mart u bekk il-laħam ikun ċertifikat tajjeb għal konsum, jaraw ukoll li dawk kollha li huma involuti fl-industrija tal-ikel ikunu qed isegwu u jissodisfaw ir-rekwiżiti legali dwar is-saħħa tal-annimali, il-kwalità tal-alf u l-kwalità tal-ikel prodott u importat. Il-General Workers Union fi stqarrija fost oħrajn innutat kif sallum f'Malta m'hawnx il-kors li jwassal għal professjoni ta' veterinari u għalhekk dan jitfa' piżijiet finanzjarji u sagrifiċċji kbar personali fuq l-istudenti li jidħlu għalih. Minkejja dan, il-Union tfakkar li l-pakkett finanzjarju offrut mhuwiex komparabbli mas-suq u ma jilħaqx l-aspirazzjonijiet ta' dawn il-professjonisti. Il-General Workers Union ħabbret ukoll li lesta teskala l-azzjonijiet li jaffettwaw l-operat tal-biċċeriji jekk ma jkunx hemm żviluppi pożittivi.